Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Aġużgalja spjega kif bħala parti mir-riforma tas-saħħa mentali il-Gvern kommess ukoll li jara li jiġu indirizzati il-problemi tas-saħħa mentali li nsibu fost l-anzjani għalli naraw li hemm diversi anzjani li jbatu mis-saħħa mentali fejn hemm anke dawk li ilhom ibatu minn meta kienu żgħar u ovvjament illum kibru fl-età imma għadhom jieħdu diversi mediċini. Minn dawn kien hemm ukoll pazjenti li kienu fl-Isptar Monte Carmeli u saritilhom ir-relokazzjoni f'ċentri oħrajn. Meta jkunu kibru mbagħad li jkollhom momenti fejn iħossuhom waħedhom, kun hemm is-solitudni, u allura inti tibda tgħallimhom kif għandhom jieħdu ħsieb tagħhom infushom u wkoll meta jkun il-mument li għandhom bżonn ifittxu l-għajnuna. U allura dak huma affarijiet importanti ħafna x'inhu li jkollok l-għajnuniet u bniedem ma jkunx jaf meta wasal il-punt li għandu bżonnhom. Tkellem ukoll dwar id-dimensja fejn minnu nnifsu idaħħal diversi problemi tas-saħħa mentali fl-anzjani, speċjalment jekk jaffettwawlu partijiet tal-moħħ tibdil fl-imġiba tal-persuna kif ukoll fuq rabathom. Is-Segretarju Parlamentari għamel aċċenn ukoll fuq l-ammont ta' suwiċidji li wieħed isib fost l-anzjani li sfortunatament wkoll rata għolja u għalhekk li jridu jiġu indirizzati wkoll. Minn hemmhekk tixpruna l-idea tagħna għal xiex aħna dejjem nippruvaw nagħmlu l-anzjanità attiva, dejjem nippruvaw noħolqu iktar komunitajiet fejn l-anzjani ma jkunux iħossuhom waħedhom. Għalhekk il-punt fejn inkunu qed naħdmu ħafna fuq is-solitudni b'mod partikolari.